Aħna l-politiċi rridu nagħtu eżempju lil poplu Malti favur l-għaqda, fejn minkejja li nikkritikaw lil xulxin m'għandniex indaħħlu l-idea tat-tribujiet, il-mibeda u nużaw lingwaġġ qiebes. Dan kien l-appell tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat fiċ-Ċentru Laburista tal-Ħamrun. Muscat saħaq illi għandna nimxu fuq id-diskors li għamlet il-President ta' Malta f'Jum ir-Repubblika fejn appella għal spirtu ta' għaqda. Il-leħfef ħaġa għalija huwa l-ħadd filgħodu naqbad it-tambur u noqgħod insabbat għat-tribul ħamra biex toqgħod kontra tribul blu. Njaf kemm iċċafċfuli ħafna nies kieku. Imma ċabċib jkun tal-moment. Mux mbagħad l-ewwel nies dawk li jkun qegħdin jiċċabċbu. Jgħidulek mhux sewwa hekk. Mhux aħna meta ħa ningħaqdu bħallum ġimgħa madwar il-mejda mal-familja tagħna. L-ewwel ħaġa li naħsbu madwar dik il-mejda minnu Laburist minnu Nazzjonalist. Le. L-ewwel ħaġa li naħsbu huwa dak hija dik oħti. Il-Prim Ministru nota li f'pajjiżna hawn sens ta' serenità u pożittività fost il-familji Maltin u Għawċin fejn lilin mid-differenzi politiċi jarfu li pajjiżna miexi fid-direzzjoni tajba. Muscat sostna li s-sitwazzjoni hija aħjar milli kienet 3 snin ilu u li l-problemi li għad fadal mhux solvuti bħal faqar, il-bżonn ta' żieda fil-paga minima u fl-ambjent fost oħrajn bdew jiġu indirizzati. Dan għaliex saħaq Muscat qatt m'għandna nkunu kuntenti bli ksibna imma għandna nħarsu l-qudiem biex niksbu iktar għall-familji u n-negozji tagħna. Dan għaliex qatt ma tista' tkun ambizzjuż iżejjed stqarr Joseph Muscat. Pajjiżna mexa l-qudiem mhux meta kellu min jmexxih li jgħidlu li rridu nibqgħu lura x'aħna żaru ma nifilħux. Pajjiżna mexa l-qudiem meta l-poplu ra li jista' jikseb affarijiet ikbar, jista' jikseb affarijiet ġodda, jista' jikseb dejjem aktar. Fl-aħħar attività politika għal din is-sena l-Prim Ministru wiegħed li s-sena d-dieħla se tkun sena iktar impenjattiva għall-Gvern fejn jinkisbu iktar suċċessi fi spirtu ta' għaqda u serħan il-moħħ. Jien dak li ħawwietkom. Aktar ħidma għall-għaqda u aktar ħidma għal-ġid mhux tal-ħomor u kontra l-blu. Għal-ġid tal-Maltin u l-Għawċin kollha. Il-miliet it-tajjeb, is-sena l-tajba lil kulħadd.